23 ħadd ta' matul is-sena. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Għajdu lil dawk b'qalbu minbeżza. Għamlu l-ħila. La tibżawx. Araw. Alla ta'kom ġejji tħallas. Il-ħlas ta' Alla wasal. U stess ġej biex isalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja. Jinfetħu widnejn it-torox. Imbagħad iz-zopp jaqbeż bħala ż-żiela u l-sin l-imbikma jinħall bil-ferħ. Iva, igelgel l-ilma fid-deżert u l-widin fix-xari. L-art maħruqa timbidel fadira u l-art nixfa fejjum ta' ilma ġiri. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Psalm responsorjali. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej iżhom kelmtu għal dejjem. Jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjasrin. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja. Il-mulej jerfa' lill-milwijin. Il-mulej jħobb lill-ġusti. Il-mulej iħares lill-barranin. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. U liżhom lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem. Alla tiegħek, Sion, minn nisel għal nisel. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Ħuti, tħaltux il-fidi f'Ġesu Kristu, il-mulej tagħna tal-glorja, mal-ħarsin lejnu ċuħ. Għax jekk fil-laqat tagħkom jidħol xi ħadd biċ-ċriket tad-debb f'subajħ u bil-biss il-għellex, imbagħad jidħol xi ħadd ieħor f'qir liebes imċerċer u intom idduru ma' dak bl-ilbies il-għellex u tgħidulu int oqgħod komdu bil-qiegħda. Waqt li l-fqir tgħidulu int oqgħod bil-wieqfa jew oqgħod bil-qiegħda fuq il-mirfes ta' riġlejja. Ma jidrilkomx li tkunu qegħdin tagħmlu għażla bejniethom u hekk issiru mħalfin għar-riqa. Isimgħu, ħuti għażiż. Mhux Alla kien li għażel lill-fuqra għad-dinja biex jistanu fil-fidi u jsiru r-rieta tas-saltna li juwiat lil dawk li jħobbuh? Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Ġesu dar il-Galilea kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom. Ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejja kull xorta ta' mart u djufija fost il-poplu.
qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesù tela mill-inħawi tal-belt ta' Tir, għadda minn Sidon lejn il-Baħar tal-Galilija fl-inħawi tad-Dekapoli. U ġibulu wieħed trux mbikkem u talbuh iqegħdlu idu fuqu. Ġesù ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subaħ f'udneh u meslu l-sienu bir-riq tiegħu. Imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tnejat tnejda u qallu: Effata, jiġifieri infetaħ. U minnu fih widnejh infetħulu, l-irbit tal-sienu nħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesù wissihom biex ma jgħidu lil ħadd. Iżda aktar ma wissihom, aktar bdew ixandruh, u mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu: Kollox għamel tajjeb, jagħti smih lit-toroċ u l-kliem lill-imbikmin. Il-kelma tal-mulej: Tifħir lilek, Kristu.